Melik, żagħżugħ ta' 16-il sena, b'ambizzjoni li jagħmel low-levels u anke jkompli jistudja dwar is-social policy. Net News iltaqa' ma' Lucien Melik, Melik u l-kelba Muffin, kelba li hija ta' wens kbir lejn din il-familja. Staqsejna lil Lucien dwar l-importanza li kellha d-dar tal-Providenza għal dan iż-żagħżugħ li twieled ta' 6 xhur u nofs u li wara aktar minn sena ndunaw li jbati b'diżabilità. Bidmuħ f'għajnejha Lucien tkellmet magħna dwar is-sapport li tagħdu Martin Mikallef kemm lilha u anke lil Melik. Ġie l-iskola, Fader Martin kwarta wara kien l-iskola u qalli tinkwita xejn. Qalli għax ngħinek iżammu għat li inti tkun għax-xogħol. U kont nagħmel jien kont naħdem two nights u two off. Allura dak it-two nights kont inkun xogħol, nitlaq ngħaddi l-Melik iwasslu id-dar tal-Providenza u jiena pasejra x-xogħol x'kont naħdem ħarkilkom. Lura fil-ħodu kont nispiċċa fis-sitta kont imur naħslu hemmhekk biex imbagħad illestih u kont nieqpa sejra l-iskola waslu l-iskola. Kont imur norqod satejn tlieta u nerġa' nippikjah mill-iskola u għamilna hekk kważi 6 snin. Xi 5 snin ilu ġejt fi stat li kelli bżonn operazzjoni serja, spiċċajt l-ITU u t-tifel mhux kollha djar huwa aċċessibbli, allura bil-fors kellu jmur id-dar tal-Providenza. Għall-ewwel jiena kontattilhom biex ma jmurx skola, ma kienu jafu li ħanieħdu ħafna fit-tul u kien qalli Fader Martin ma tarax li ħandelfu daqshekk skola u kien iddeċida li minn il-missiġiwi kien inżlu bil-kirkara kuljum għall-iskola. Min-naħa tiegħu huwa tkellem magħna għalfejn f'qalbu d-dar tal-Providenza għandha post verament speċjali. Għandi l-istima kbira għalli d-dar tal-Providenza għax kif qalet sewa ommi għajnit li ħafna kif meta ommi kella bżonn tidħol l-isptar kienet id-dar temporanja tiegħi. U kont noqgħod hemm 6 snin so nibni relazzjoni kbira ma' id-dar u residenti tagħha. Melik rid jgħaddi messaġġ lill-poplu Malti u Awċi sabiex jirringrazzjahom tad-donazzjonijiet li jagħtu lid-dar tal-Providenza sabiex din tkun tista' tibqa' tajn żgħażagħ u nies oħra li jkollhom bżonn. Grazzi ħafna tad-donazzjonijiet tagħkom, naf kemm kontu ġenerużi u naf kemm il-dar tal-Providenza tabbrezza daw il-donazzjonijiet. Xerona De Bono, Net News.